Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Kif namlu kull nar ta' Sibt noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-santwarju kif ukoll għal dawk il-persuni li poġġew l-intenzjonijiet tagħhom f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Jewħuti jeżjes inħossuna il-koll il-mistiedna tal-mulej. Il-Quddisa mhijiex obbligu imma hija stedina u ssir obbligu għax jiena ma nista' qatt nirrifjuta l-istedina ta' Alla. Kil-mulej illum ħajurina l-lum li qegħdin iċċelebraw it-trasfigurazzjoni tiegħu. Jalla kull Ewkaristija tkun għalina mument ta' trasfigurazzjoni, mument fejn il-mulej bil-preżenza tiegħu idawwal il-mumenti tal-ħajja tagħna. U fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew għalhekk ħuti nitolbu maħfara lil Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' Ibnek il-waħdieni, insaħħaħt il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' misserijietna u b'mod tal-aġeb u rejt minn qabel kif aħna insiru tas-sew ulijiet adottivi tiegħek. Għamel li aħna għaddejja tiegħek nisimgħu leħen Ibnek il-għażiż biex jistħoqilna insiru werrieta miegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Daniel. Jien, Daniel, kont għadni qiegħed inħares meta tqiedu xi tronijiet. U wieħed xieħ fl-omor għad bil-qiegħda. Il-bies huwa abjad silġ u xurxtu bajta suf. Irsna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn qudiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh. U 10,000 ta' għaxriet ta' eluf wieqfa qudiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kodba infetħu. U bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem, ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sa xieħ fl-omor u resquh qudiemu. U taw ħakma ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sien. Ħakmietu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Il-mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Il-mulej saltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru, is-sewa u l-ħaq
is-sisien ta' tron tiegħu. Ngħidu flimkien il-mulej Saltan u l-fuq mill-art kollha. Paxxa ma jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu. Jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Ngħidu flimkien il-mulej Saltan u l-fuq mill-art kollha. Għax int mulej, inti l-oli, il-fuq mill-art kollha, ola ħafna mill-allat. Ngħidu flimkien il-mulej Saltan u l-fuq mill-art kollha. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżies, aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta għarrafniekom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħa minn Alla l-missier ġieħu sebħ u leħen mit-tron glorjuż instama' jgħid għalih dan hu ibni l-għażiż tiegħi li bih jiena nitaxxaq. Aħna smajnih dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja mqazza. U hekk għandna mwettqa aħjar il-kelma tal-profeti. Tagħmlu sewwa jekk toqgħodu attenti għalija, hi bħal fanal li jagħti d-dawl f'post mudlam. Sema jibda jbexbex il-jum u f'qalbkom titla l-kewkba ta' filgħodu. Il-kelma tal-mulej. Nqum bil-wieqfa. Dan hu ibni l-għażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġakbu u tela fuq muntanja biex jitlob. U ġara li huwa jitlob, id-dera ta' wiċċu tbidlet u l-ilbiesi tiegħu saru ta' bjuda li tagħmmex. Kien hemm żewġ irġiel jitħattu miegħu, Mosè u Elija li deru fil-glorja jitħattu fuq tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm. Pietru u sħabu kienu mejtin binas, imma baqgħu imqajmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ irġiel li kienu miegħu. X'in dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu. Pietru qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. Waqt li kien qed jgħid dan, ġiet sħaba u għattietom u huma beżgħu kif daħlu fi sħaba. U min ġo sħaba instema' leħen jgħid: dan hu ibni l-maħtur lilu isimgħu. Mal-instema' l-leħen Ġesu sab ruħu waħdu huma żammew iskiet u għal dawk il-jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw. Il-kelma tal-mulej. Din is-silta tal-Vanġelu eżies hija silta li tirrifletti il-ħajja tagħna. L-ewwel qabel kollox, Pietru
jistqar lil mulej dak li għandu bżonn kull bniedem. Xejdlu Pietru, mulej, kemmu sew li aħna hawn. Għax ħarġet din il-frażi u żgur li ħarġet minn fomna. Kemm inħossni sew, kemm qiegħed sew. Il-ħajja tagħna hija kollha kemm hi tfittxija biex inkunu sewwa. Kif jgħid il-Malti, biex inħossni f'posti, biex inkun kuntent. Intom araw ftit intom il-ġenituri. Kemm sagrifiċċju tagħmlu. Għalfejn tagħmluhom is-sagrifiċċji? Għal familja tagħkom, għal uliedkom. Biex uliedkom u din hija x-xewqa li għandkom f'moħħkom tberrem dejjem ikunu aħjar minnkom. Għax irrid li uliedi ikunu sew. Għax irrid li uliedi ma jbatux. U f'din is-silta tal-Vanġelu eżjies, il-mulej Ġesu jurina meta jiena wint nista' nsib posti. Ħanejt 3 frażi l-ewwel qabel kollox. Ġesu jieħu miegħu lil Pietru u l-Ġwanni u l-Ġagbu u jitla fuq muntanja biex jitlob. Mena l-għan tiegħu Ġesu jitlgħu biex jitlob, imma miegħu jieħu il-Pietru, il-Ġwanni u l-Ġagbu biex jgħallimhom jitolbu. U it-talb x'ifisser? It-talb ma jfissirx tlablab b'ħafna paroli. It-talb ifisser nidħol f'relazzjoni ta' mħabba ma' Alla l-Missier. Nidħol fil-preżenza tiegħu, immur għandu u impoġġi dak kollu li jien, dak kollu li għandi u impoġġih fih dan il-mulej. Infatti, Salluqa huwa preċiż ħafna fid-dettalji jgħidilna u ċara li huwa u jitlob id-dera ta' wiċċu tbidlet. Huwa u jitlob Ġesu l-iben ta' Alla jiddi bil-glorja ta' Missieru. Mena l-ewwel ħaġa li jrid jgħidilna Ġesu u li jrid juri lil Pietru, il-Ġwanni u l-Ġagbu, il-dawn it-3 disċiepli, irid jgħidilhom xi ħaġa u ma qalilhomx ma ġalhom jesperimentawa għax meta xi ħaġa tgħixha tibqa' tiftakarha dejjem, tibqa' tgħixha. U Ġesu jurihom il-glorja tiegħu waqt it-talb. U qed jgħidilhom waqt it-talb inti tista' ssejb il-mistrieħ tiegħek. Fittex lil Alla fil-ħajja tiegħek, twarbux. Mhux għandna ħin għal kollox, imbagħad m'għandix ħin għal mulej. Ftejt minn dak il-ħin tiegħek lil Alla. Għalhekk il-qudiesa hija importanti u kif qedtilkom inkunu qed nirraġunaw bħal tfal żgħar jekk nibqgħu ngħidu għax il-qudiesa hija għaxta bil-fors. Jekk inti trid issib il-kuntentezza, kif tista' qatt twarrab l-invit ta' Alla biex tiltaqa' miegħu? Meta taf li meta ssib il-Alla f'ħajtek, meta tiltaqa' miegħu u ibiddel il-ħajja tiegħek. Ibiddilha bil-kuntentezza, bil-paċi, bid-dawl li jagħtik, anke jekk inti għaddej f'mumenti jibsin tal-ħajja. It-tieni l-aħħar punt. Kemm hu sew li aħna hawn ħantellgħu 3 tinet. It-tinda x'inhi?
It-tinda l-poplu ludi hija l-post fejn inti tagħmmar, fejn tgħix. Mela f'kelma waħda Pietru qed jgħidlu kemm hu sew li aħna ngħixu dejjem fil-preżenza ta' Alla. U tiġri xi ħaġa. Waqt li kien qed jgħid hekk, waqt li Pietru qed jgħid li jixtieq tinda, u mhux għalih, imma għal Ġesu mal Mosè u Elija, Salluqa jgħidilna ġiet sħaba u għattietom. Għaliex sħaba? Għaliex fil-mentalità tal-poplu ludi, u din hija komuni wkoll fl-Antik Testament, is-sħaba li tagħtik hija simbolu tal-preżenza ta' Alla. Alla li jagħtik taħt il-libsa tiegħu, taħt il-mant tiegħu. U għalhekk dik is-sħaba tagħtihom. Għax waqt li huma raw lil Ġesu jitlob, Ġesu daħħalhom miegħu fit-talb u anqal fih f'Pietru, dik kienet it-talba ta' Pietru. Nixtieq inkun sew, nixtieq inkun miegħek, nixtieq nidħol f'relazzjoni miegħek mulej. U għalhekk idaħħalhom fir-relazzjoni ma' Alla. Għalhekk beżgħu għax kienu jafu xi tfisser is-sħaba. Is-sħaba tfisser li jien qiegħed f'Alla. Li Alla qiegħed qudiemi. Li Alla qed jagħtini bl-imħabba tiegħu. U min ġo sħaba instama leħen dan u ibni l-Għażiż isimgħu lilu. Jekk trid li ssib postok, idħol f'relazzjoni ma' Alla. U meta tidħol f'relazzjoni kif nagħmlu bejnietna, meta aħna nidħlu f'relazzjoni ma' xulxin, meta niltaqgħu il-familja, meta niltaqgħu grupp ta' ħbieb, x'nagħmlu? Wieħed jibda jirrakkonta dak kollu li għadda miegħu, nibdew nitkellmu ma' xulxin. Nibdew nuru dak li hemm fil-fond ta' qalbna. It-talb huwa dan, uri lill-Alla dak li għandek fil-fond ta' qalbek. Alla jaċċettah, idħol fid-dialogu miegħu, idħol f'relazzjoni miegħu. U biex din ir-relazzjoni ma tispiċċax, Salluqa jgħidilna u nstema leħen dan u ibni isimgħu lilu. Jekk irridu li din ir-relazzjoni talla ma tintilifx, dak il-leħen li nisimgħu, il-kelma li qed nisimgħu illejla f'kull quddiesa nippruvaw ngħixuha. Din hija t-triq li tnissel il-vera paċi. Din hija t-triq eżies li jiena u int bħal Pietru nistqarlu l-mulej ngħidlu mulej kemm hu sew li aħna miegħek. Kemm hu sew li jien nintebaħ bil-preżenza tiegħek anke fil-mumenti jibsin tal-ħajja, meta ħafna drabi naqta' qalbi, meta ħafna drabi inħossni waħdi. Idħol fit-talb, idħol f'relazzjoni mal-Alla, iftaħ qalbek għal Alla u tintebaħ li fil-fond ta' qalbek hemm il-preżenza ta' Alla li tħobbok u tagħtik bil-grazzja tiegħu. Ejjew eżies inqumu bil-wifqa u nistqarru mill-ġdejt il-fidi tagħna li ħanimpenjaw ruħna biex nidħlu dejjem f'relazzjoni aktar intima mal-mulej Ġesu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna,
u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn umiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fehom mill-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Futi eżi sejjew nitolbu lill-Alla l-Missierna biex fisem Ibnu Ġesu Kristu li fuq il-għolja imqazza tat-Tabor wera il-glorja tiegħu, nitolbuh biex lilna wkoll idawwalna bid-dawl tiegħu u għalhekk ngħidu: ħajjiddi fuqna id-dawl tiegħek mulej, ħajjiddi fuqna id-dawl tiegħek mulej. Missier, permezz tat trasfigurazzjoni u rejtna fi Kristu ibnek li mallem wilfed dej tagħna. Għati lill-Knisja li tisma' il-kelma tiegħek u tħarisa, nitolbu ħajjiddi fuqna id-dawl tiegħek mulej. Fid-dera ta' ibnek fosta bħala bniedem, inta għamilt li jiddi id-dawl tal-glorja tiegħek. Dawwal id-dlamijiet tagħna fil-weġat, fil-qtieħ il-qalb, fil-mart tagħna, nitolbu. Fl-imħabba kbira tiegħek, inti tatina lill-ibnek fis-sagrament tal-Ewkaristija, tmantrina bih u tlaqqana u taqqadna miegħu. Għamel li aħna wkoll nimbidlu fi ġbija glorjuża tiegħu, nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummok Marija li tiddi bil-glorja tiegħek, għamel mulej li l-familji tagħna isiru tassew dar fejn inti tagħmmar, ħajkunu mimlija bil-ferħ u bl-imħabba tiegħek, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' Missier nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u għatina li nisimgħu leħen ibnek il-għażiż li fil-misteru qaddis tat-trasfigurazzjoni inti għammiltu mulej u Kristu lilu ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddes mulej id-doni li nofrulek fġieħ it-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdieni u bid-dawl tas-sebħ tiegħu naddafna minn kull tebba ta' dnub bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U wera l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula
u mela biddija qawwija u sabiħa il-ġisem ta' bniedem li kellu bħalna biex bis-salib ma jkunx ta' tfixkila d-dixxiepli u biex juri li fil-ġisem kollu tal-Knisja kellha sseħħ fil-milja tagħha il-glorja tal-għaġeb li deret tiddi fir-ras tagħha Kristu innifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu il-kobor tiegħek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċitu, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora tas-smewijiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ori tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej Ġesu għallimna kif għandna nitolbu mal-missier. Għallimna biex nitolbuh biex tiġi fuqna s-saltla tiegħu. U x'inhi s-saltla ta' Alla? Mhijiex poter. Is-saltla ta' Alla hija il-preżenza tiegħu ta' imħabba. Huwa id-dawl ta' Alla li jdawwal u jagħti sens lill-ħajja tagħna. U għalhekk ejjew flimkien nitolbu u ngħidu: Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn drobietna.
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqak. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok, u għax nħobbok nagħli għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin. Nirċevik spiritualment din qarbina ta' xewqa. O Ġesu, ejja għandi. Irrid inħobbok issa. Irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek, glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Iftu qalbhom mingħajr biża' fite xinħalu lill-Kristu. Kristu elli inti biex għalek nidakun għaddejjum li ta' kull brida biex tibqa' bisir ħassa. Iftu qalbhom vera għal Kristu huwa jaraf
Permettu li nġbdilkom ftit l-attenzjoni fuq xi ħaġa li nagħmlu fil-qudiesa imma ftit nagħtu każa. Għalfejn nitelgħu wara xulxejn biex nitqarbnu? Għalfejn waqt titqarbin inkantaw lin-nijiet? Għaliex dik mhijiex mixja li nagħmlu fila biex nirċievu xi ħaġa, imma dik qiegħda tirrepreżenta il-mixja ta' ħajti. Waqt titqarbin dik il-mixja li tagħmlu minn postok għal ħdejn l-artal, dik hija xejn mejr purċissjoni. U għalhekk aħna rridu nuru il-ferħ tagħna li sejrin niltaqgħu mal-mulej. Għalhekk waqt li jkun qed jiġi waqt li sejrin nitqarbnu nitelgħu purċissjoni u bil-kant, is-sibbin jgħidlek għax il-kant itellef. Il-kant huwa kant liturġiku, hija talba. Sant Wistin jgħidilna min ikanta qisu qed jitlob għal darbtejn id-doppju. U għalhekk inħeġġiġkom biex meta nkunu tilejn nitqarbnu, inkantaw, nieħdu sehem fil-kant. Imbagħad meta tmur f'postok u wara li kulħadd jitqarben, imbagħad hemm il-mument tal-adorazzjoni. Il-mument ta' skiet fejn kull wieħed u waħda minna jagħmel it-talba personali tiegħu. Il-qudiesa eżies mhijiex talba personali, hija talba ta' komunità, hija laqgħa tal-komunità ma' Kristu. Tajjeb li nifhmuh dan is-sens liturġiku. Kejjew għalhekk nuru l-ferħ tagħna, nuru l-fidi tagħna li jien sejjer nirċievi lil Ġesu, sejjer niltaqa' miegħu. Qegħdin fi żmien tal-festi, kemm nagħmlu marċijiet u sfin u nkantaw. Imbagħad meta sejrin niltaqgħu ma' Kristu, jisna nies li m'għandniex vuċi. U għalhekk inħeġġiġkom biex nuru s-sem tagħna fil-qudies, fil-kant. Il-kant fil-qudiesa hemm diversi purċissjonijiet. Il-purċissjoni ta' dħul l-introjtu għalhekk jitkanta. Il-purċissjoni meta ssir bl-offerti għalhekk ikun hemm il-kant. Il-purċissjoni ta' tqarbin għalhekk ikun hemm il-kant. U l-purċissjoni ta' tmiem. Poplu Ludi kien ikanta s-salmi. Sejħulhom is-salmi tat-telat. Waqt li sejrin Ġerusalem, diġà qegħdin riġlejja fi bwiebek Ġerusalem, u kien kontinwament ikanta dawn it-tal lill-Alla. Hekk ukoll aħna nagħmlu fil-qudiesa. Waqt li mexjin biex nirċievu l-Ewkaristija, jeħtieġ li l-koll nagħtu is-sem tagħna bil-kant. Imbagħad fi skiet kif se nagħmlu issa kulħadd personalment jagħmel it-talba tiegħu ta' adorazzjoni lill-Alla. Nitolbu. Itqarbina bl-ikel tas-sema mulej tibdilna fi ġbija ta' dak li inti rid turina bid-dija tiegħu fit-trasfigurazzjoni glorjuża. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Se nagħmlilkom l-avviżi, nfakkarkom li nhar il-ħadd mhux għada, bħal għada 8 ijiem, hija lejliet il-festa ta' Santa Marija. U għalhekk fuq it-suntier tas-santwarju ikun hawn il-velja ta' Santa Marija li tibda fit-8 ta' filgħaxija u tispiċċa fil-10 ta' filgħaxija. Ikun hawn l-isqof ċelebrazzjoni sabiħa ta' kant u qudiesa tal-Vġili ta' Santa Marija. Imbagħad
Dakinhar peress li d-darba ġejja l-ħadd ma jkunx hawn quddiesa fil-5 ta' filgħaxija. Il-qudiesa tal-ħadd ta' filgħaxija tkun dik tal-velja fit-8 ta' filgħaxija. Imbagħad il-quddies fis-santwarju ta' Pinu nhar il-festa, jiġifieri it-tnejn, il-festa għażiża ta' Santa Marija, ma ninsewx li s-santwarju huwa dedikat propju li tluħ fis-sema ta' Omna Marija. Fil-5:30 tibda mixja għal fuq il-għolja tammar fejn imbagħad ikun hemm il-quddiesa. Il-quddies fis-santwarju ikun imbagħad f'dawn il-ħinijiet bħal dak tal-ħadd fis-6:15, fit-8:30, fl-10, fil-11:15 u fil-5 ta' filgħaxija. Qed nagħmlu wkoll appell lil volontiera għandna bżonn l-għajnuna tagħkom biex nhar il-ħamis isir l-aħħar ħasil tas-santwarju biex ikun imżejjen kif jixraq għal festa ta' Santa Marija. Il-ħasil sejjer isir fis-7 ta' filgħaxija. Min jista' jiġi jagħtina daqqatejt nilqgħuh bil-qalb kollha. Tinsewx ukoll l-aħħar appell biex nhar it-tlieta minn hawn f'saħħtu imur jagħti id-demm. Bħalissa saru anke disgrazzjatament diversi inċidenti f'pajjiżna u għalhekk ikun hemm bżonn kbir għad-demm. Min jista' jagħti d-demm imur jagħti dan nhar it-tlieta fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija u l-5 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.